Irridu ġustizzja sħiħa, irridu il-verità kollha. Isabel għandha dritt għall-verità. Hekk biss nistgħu nitalmu u nevitaw traċedja simili. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech hekk kif il-ħamis issir diskussjoni fil-Parlament dwar il-mozzjoni sfurzata mill-Partit Nazzjonalista b'rabta mat-talba ta' Jean Paul Sofija biex issir inkjesta pubblika. Dan sabiex toħroġ il-verità kollha dwar kull nuqqas li kien hemm fis-sit fejn miet traġikament Jean Paul. Bernard Grech aċċena l-fatt li f'sitwazzjoni normali il-vot dwar il-mozzjoni jittieħed biqbil eżatt wara d-dibattitu. Iżda f'dan il-każ, il-Gvern ta' Roberta Bela qed jirreżisti li l-vot jittieħed il-ħamis stess. Bernard Grech sostna li għalkemm Roberta Bela jrid jibqa' jimpika ma' qalb ta' li trid biss il-verità kollha, il-Partit Nazzjonalista jista' jibqa' jinsisti sabiex tinstema l-karba ta' Jean Paul Sofija u tinħatar inkjesta pubblika li tgħin sabiex fil-waqt li tkun għaddejja l-inkjesta maġisterjali ikun assigurat li traġedja bħal din ma terġax tirrepeti ruħha bilan li l-ebda ma tgħaddi mill-istess suġieħ. Jean Paul Sofija żagħżugħ li tilef ħajtu nhar is-Sibt 3 ta' Diċembru wara li inqabad taħt it-tifrik tal-binja li ġarfet f'Kordin. Kien għalhekk li l-erba' wara nofsinhar żagħżugħ Isabel Bonnici kienet barra l-Parlament ittenni l-appell tagħha waqt li qasmet itra l-deputati kollha tal-Kamra sabiex issejjaħ l-inkjesta pubblika bilan li toħroġ il-verità kollha u ssir ġustizzja sħiħa. Ġustizzja totali, ġorġ il-verità tissir l-inkjesta pubblika biex toħroġ mill-bidunet, ninvestigaw l-iżbalji li hemm u li saru, ninvestigawhom biex ma nerġgħux nirrepetu l-istess żbalji. Naqbel li għandha ssir ġustizzja. Ġustizzja totali b'inkjesta pubblika. Inti taqbel li ssir inkjesta pubblika f'dan il-każ? Meta tkellmet ma' Net News Jean Paul Sofija sostniet li din il-kwistjoni m'għandix tintuża bħala ballun politiku. Jiena nħoss li ħafna minnhom jaqblu ma' inkjesta pubblika imma għandhom idejhom marbuta. Dan fil-waqt li fi kliem Isabel Bonnici hija biss inkjesta pubblika li tassigura sabiex inċidenti bħal dawn ma jerġgħux isiru. Biex issir ġustizzja totali trid issir inkjesta pubblika. Kif dejjem ngħid biex tinvestiga mill-bidunet min kif initat l-art, kif initat l-żviluppaturi, jekk kienux inkompetenti, jekk jafux xogħolhom sew. Jien dak li rrid inkun naf, l-iżbalji mill-bidu li saru biex joħorġu dawn l-iżbalji u nirranġaw, nippruvaw naħdmu fuqhom ħajjitranġaw. Intant meta Net News staqsa lid-deputati tal-Gvern kif ser jivvutaw fil-Parlament, ħareġ ċar li l-Gvern Laburista ser jibqa' jsabbat saqah kontra inkjesta pubblika. Taqbel li ssir inkjesta pubblika fil-każ ta' Jean Paul Sofija? Għadanna d-dibattitu fil-Parlament u nkunu qed nagħtu aktar dettalji, grazzi. Naħseb illi għandha tintrafa responsabilta skont il-liġijiet tal-pajjiż. U inti x'se tivvota favur jew kontra? Nivvota biex issir ġustizzja skont il-liġijiet tal-pajjiż. Il-deċiżjoni sa nieħdu biex issir ġustizzja Favur jew kontra? għal Jean Paul. Għandna dibattitu parlamentari. Se tivvota inti favur jew kontra? Desiree Grech, Net News.